F'pajjiżna kollox sejr tajjeb, mit-turiżmu għall-edukazzjoni, minn negozji żgħar u medji sal-qada finanzjarja, għalhekk ma niddejqux nersqu quddiem il-poplu u nitolbu l-vot tiegħu. Dan huwa sentiment li ministri u deputati nazzjonalisti qed iwasslu waqt l-attivitajiet fuq il-fosos tal-Florjana għall-Festi tal-Indipendenza. Ewlenin fosthom il-Ministru Ostingat li b'ton euforiku insista li l-Partit Nazzjonalista ser jirbaħ l-elezzjonijiet ġenerali għall-20 sena li ġejjin. 20 sena oħra, mhux l-elezzjoni li ġejja nirbħu l-elezzjonijiet kollha warajhom. Dikjarazzjoni li l-Ministru Ostingat irrepeta għal darba darbtejn fl-istess ħin li jinsista li l-Partit Nazzjonalista biss ser ikollu s-saħħa. U jieqpa l-Partit Nazzjonalista biss li jkollu din is-saħħa u l-fiduċja u għalhekk biss il-poplu li jafdana elezzjoni wara oħra. 20 sena oħra żgur. Dan is-sentiment ta' euforija espremiħ ukoll l-assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Finanzi Robert Arrigo. In-nies li jgħidu fuq il-bankina almenu nkun ħafna fuq il-bankina jien. Jekk il-Gvern Nazzjonalista jerġa' jiċċaqlaq ftit kemm ieħor fuq dawl is-suċċessi li jagħmel, aħna sentej oħra nkunu qed niċċelebraw l-Festi tal-Indipendenza u nkunu għadna fil-Gvern aħna. Fost ir-raġunijiet għal l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li ser jirbaħ l-elezzjonijiet għal 20 sena li ġejjin, hemm is-suċċess li fi kliemu kiseb dan il-Gvern fl-edukazzjoni. Fi żmien meta studenti li japplikaw għal-kors tal-għalliema saru jafu li hemm limitu fin-numru li ser jiġi aċċettat, il-Ministru Dolores Cristina tgħid li dan huwa żmien ta' ċelebrazzjoni. U mela ħalluna niċċelebraw dak li hu verament pożittiv dan il-pajjiż. Għax l-ar ħaġa hi li tneħħi il-fiduċja tal-bniedem fih innifsu. Aħna kburin pajjiżna u jiena kburija bis-settur tal-edukazzjoni li mmexxi. U fl-istess serata fuq il-fosos tal-Florjana, il-kap nazzjonalista Lawrence Gonzi iddikjara li żminijiet tal-glorja f'Malta dejjem ġraw meta kien hemm tmexxija nazzjonalista. Storja li rat il-momenti glorjużi kull meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern.